U l-ħadd it-tajjeb ħbib tagħna. Qegħdin hawnhekk ħalluqa propjament mhuwiex il-ħadd għax ħadd indunaw mill-ammont ta' affarijiet li hawn jiġru. Qegħdin ħalluqa fil-ħin eżatt li joħorġu tfal mill-iskola għalhekk dal-istorbju kollu law madwarna u qegħdin fit-triq weset il-vittmi tal-gwerra. U ħammorru niltaqgħu ma' xi ħadd li ma kienx vittma ta' gwerra, ma kien vittma ta' xi ħaġa partikolari wkoll. X'għamillek il-presepju żgħar. Ejja, tlaqna. Spiċċajt mill-iskola? U x'qed taqra? Qed naqra ktieb. 10 stejjel tal-prinċipessi. Jogħġbok il-prinċipessi? Isma', Saqsija jekk taf x'fejn joqgħod. hawnhekk min joqgħod? Mhux hawnhekk naf min joqgħod hawnhekk. Min? Carmen u Joey. Dak hawnhekk joqgħodu tnejn tagħhom ta'. Okay. Jagħmel il-presepji. Jagħmel il-presepji. Mela, ħankabtulu. Thank you ta'. Emmu. Hello. Is-sur Tewma, ejja ħdejna sur Tewma. Bla suru ma. Mela, Joe. Nkunu ċerti. Mela, inti presepist? Konzepist, dilettant. Inti tinteressa l f'kollox. Għandi ħafna hobbies. U li rawajnejk, jamlu jdejk? Prova, namlu kollox. Imma kellek naqra incidentu xek. Allura, X'ka għajdilna naqra? kont naħdem fil-presepju u f'daqqa waħda kulli kien vampa. 6 sekondi, da, minuti. Li ngħidlek 4 pajris ma nixxilix naqbad wieħed minnhom u nużaħ. Ma żomm waħda, il-presepju inti tagħmlu wieħed minn dak tal-forn li jdaħħal. Le, anzi, jien bibliku. Mhux hu kien mela. Xortzejti. Imma illum qegħdinaw u ħandru dawra maħalluqa tiegħek minn għajnejk u xek. U ħanibdew minn żewġ kappelli importanti għajt. Kappella tal-Vittoria u kappella tal-Madonna tal-Ftajja. Inqas paroli u iktar fatti. Tlaqna. Mela. Ġo, l-ewwel post li ġibni huwa din il-kappella magħrufa bħala Santa Marija u xekk Addolorata. Tal-Vittoria. Tal-Vittoria. Issa, x'għandha speċjali hekk dil-kappella? L-istruttura kif inhi sabi ħafna. Fuq tleħnejiet. Di tintuża l-adorazzjoni s-sena kollha, Fatt hemm is-sagrament ukoll. Hija u miżmuma sabi ħafna. Bniet fis-seklu 15, ġifieri għandha żmien sewu. Li qed ninnota magħkom jien ukoll li hawn l-irħab ġifieri hawnhekk indifnu diversi nies. In-nies. Mela, issa biħa raw di. Ngħidu li fejn qatt rajtu xi ħaġa bħal din. Mela saw. Dik hija kappella. Min hawn Hemm il-kappella tal-Madonna tal-Ftajjer. Ma taħlu xejn intom taħalluha, kollox mill-ewwel. Compact. U għaliex jgħidula tal-Ftajjer din-kappella? Dik kappella tal-Ftajjer hija il-Padre Bartolomeo kien fil-ġurnata tal-festa kien joffri ikelli joffri ftajjer lin-nies fil-bżonn. Magħrufa. Tal-Ftajjer. U issa 4 ftajjer ġew, imma tintramaw ukoll, Ma nistax inkludu. Neħtlulek daqsxejn. Mela, kjolbu. U l-ġara tal-kappella li kontu fija, din il-kappella li jinbdu wkoll innotajna. Jibdu maluqa. Maluqa. Imma hawnhekk wara sentej ta' nuqqas id-dilettant tal-ġimgħa kbira minn qed naraw wieħed li qed jipprepara l-aħħar irtokki biex jiftaħ il-wirja tiegħu u xek. Fil-miliet ukoll saret wirja żgħira. Ukoll, saret wirja wkoll. U inti meta kienet naqgħidlek id-dar, dak iż-żmien kellek 50 preżempju kollha spiċċaw. Spiċċaw, U l-kappella għalli mhux se tagħmel xejn is-sena, għalli tħajjar tagħmel xi ħaġa l-kappella tal-Ftajjer u ddeċidejna minna wirja ħelwa. Jifri xorta għalexilek tiġbor il-kuraġġ. Sentej warġin. Jiena ma ħossniex li x'ismu li għandha l-inċident li ġara jitfa' lura. Jien pożittiv nitkellem ċar. U mela, tajjeb. Hekk id-dinja. Nimxu għalli jmiss? Jekk jogħġbok. Tlaqna. Issa qed nippassiġġjaw ġew. Fil-witt il-knejjes jgħidulu hawn. Dil-parti jgħidu l-witt il-knejjes. Għaliex
kienu ħafna kappelli u hekk x'ismu. Tajjeb. U fit-tarf ta' di triq araw da xej xi ġmien hawn, Landmark sana. Dan huwa il-qaddis protettur ta' ħalluqa, mhux hekk? U xi tħoss? Favorit tiegħek jiġi? Xi ejja law dan, ħanammiraw. Imma għalikom vera, ġifieri l-luqin kollha l-festa u Sant'Andrea u hekk ifisser ħafna, mhux hekk? Ħafna. U xi tħoss imma hekk meta tara din l-istatwa? Tqabdek ferħu nostalġija. Differi jgħidu li ġiet maqtwa minn ġebla. Dik maqtuha minn ġebla waħda l-satwa sewwa. Maħduma dejqa hekk ta' posta ħalli l-karatuni kienu se jduru. Ġifieri inti mill-isfel sa fuq. Le, l-istatwa. Imma mibni hekk fid-dju ara biex il-karatuni so jgħaddu sow. Illum fil-fatt meta ngħidu jgħaddu sow tarhom dawk il-poles hemm kien hemm minn ġibidhom xi ġwadna kollox. Tajjeb, Sant'Andrea. X'kien il-martirju ta' Sant'Andrea, ġo? Tislib fuq salib cross tu wara. Ex. Mela nitolbu l-Sant'Andrea tgħinha s-saħħa. Lix ta' li ġiet restaurata di naħseb kemm issa ilha 8 snin kien ġiet restaurata kien ħassib il-Kunsill. Billejl tixel u issa. Hija mhux hawla di. U dejjem tiftakaraw? Ejhom dejjem nafajn. Fil-fatt ma niftakarx id-data l-imbniet imma x'ismu. Kemm ilek toqgħod tiftakaraw? Dejjem. Ejla mhux hawn. Għandna maxxuh. Is-sena għaddejt minn hawn 1000 darba. Min jaf kemm notajtu. Pero qatt ma rajt li fil-Main Road ċim tal-monument il-famuż tajjeb. Ejwa l-famuż. Għaw ċimiterju żgħir ħafna. Li mhux minn dejjem kien ċimiterju. Oriġinarjament dik kienet kappella. Kienet kappella imma xi żmien wara dik kienet ġiet profanata. Meta ngħidu profanata ġifieri ma baqax kappella. Naħħawha mis-sagramentu naħħawla kollox għax ismu dan. Imma wara xi żmien ieħor kien hemm xi qassis u xi individwi ieħor ddeċidew li natfuha. Imma bdew nasfu bdew isibu l-għadam ta' xi umani, tan-nies, eżatt. U ddeċidew għamlu urna li jedawek fin-nofs u żammu hekk il-kondizzjoni tajba. Niftakar ukoll fi żmien illum qed naraw statu waħda wisfu. Niftakar li kien hawn tlieta. Sewa, ġifieri xi ħaġa ġralu between mhux hekk? Fil-gwerra naħseb li laqqat. Il-gwerra laqqat żgur. Efhem li convertible fil-fatt bla saqaf. Eżatt, ma. Isma' x'di ma nistax ma nsaqsilkom. X'intom il-luqin li tgħixu 4 passi l-bot mill-ajruport. Kif jaffettwakom? Għajmukom l-ajruplani, tidrom? Laqqas xejn tidrom. Kważi laqqas toqgħod minn ajru mbagħad. Le, mhux ma toqgħodx minn ajru, ma tagħtix kasom. Illum il-vija ma dix l-istess ma kien qabel, meta konna żgħar, ftakom jgħaddu kważi minn fuqna kollha. Tismagħhom minn kollha. Konna żgħar illum le. Ġew, aħna ħadna pjaċir indru dawra ħalluqa miegħek, rejt naftit storja però l-iktar li laqatni fik huwa l-pożittività tiegħek li għalkemm ġarrabt storja daqsxejn li fija u li tlift ħafna affarijiet ta' materjali, xorta l-ispirtu tiegħek u l-pożittività baqgħet ma' ġevik. Jien għalmuli li muħodda ħalli warajt. U b'dik aħna nħallukom għal-ġimgħa d-dieħla. Issuġġerulna jekk tixtiequna nintaqgħu ma' xi personaġġ mir-raħal tagħkom jew minn xi imkien. Jekk qed tieħdu l-pjaċir taraw dan il-feature, x'tridu tagħmlu? Like and share. Fuq il-paġna ta' Infrastructure Malta.